Għat li fuq barra kienet għaddeja l-protesta biex il-poplu jħolura l-miljoni tal-oro l-insterqum l isptarijiet fil-parlament, Robert Bela, pa jiddefendi l-kumpanija Stewart Healthcare, un sista il-li mux veru il-li ħarbu biflus il-poplu. Skont il-ħbib tijaj ta' faċċata, Stewart ħadu 300-400 miljon euro u ħarbu bijom skont dak laqal il-ħbib tijaj ejdrin dalija. Mussan ejdluwet jajt għitbad id-darbat, nejdluwet tejt skorret tetsa kompleta, mux vera. Fi seduta speċjali tal-ħamis, għabela saħa illi sal ħartas sena li għaddit, il-gvern ta' mal-250 miljon euro li l, -l f f'pagi għal-dak li deskriva bħala servizz impeccabli. Stewart minna ta ba' għawjatu il-servizz li kim mistenni minnom kem ġawwa kering kif u kol fl-istar ġenerali ta' għawdiex. U kol minn użan kering grek f'daw laħar Kol minn użan L-isptar ġenerali taw, deċjaf, illi s servizz f'daw l-axar snin dejem inata, inata li huwa tajjeb u li huwa xira lejn il-pazjent u da s Stewart steward taw. Il-Prim-Ministru insista l Stuart Heldker wet u l-investimenti minn kejja illi fi sentenza tal-orti f-paragrafu 440. Il-orti tisħa iswet fuq l-abjat li fostu ħrajn fl isper ġenerali ta' udex il-rinnovazzjonijiet kienu għadhom ma t-lestow xal-kem il-toilet tal telefon operator kien t-lesta. investimenti kontrarjament sur-president għal-għid boħra li ħarġu jajdu illi l-onu li għamlu sti ued kien jik konsistif toj li taċek ħarġu jgħidwara, du għara investimenti strutturali saru u kol, so prezident, xallu nħan kompli u investimenti Għabela stqar il-li sentenza li tatlura l isptarijiet li l-poplu grazzi għal kawza miftuħam il-deputat nazjonalista Idrien Delija tlu il-poter minn fuq Stewart minn li l-gvern tal-Lejber kellu tmien snin sabiex jiddeċidi favur il-familji Maltin Wawċin. Bis-sentenza tal-24 ta' frar blazzjoni l-għamme Delija, Idrien ta' li għolli kellom li minn id-dejja minnaħa ta' Stewart. Fil-wat li Roberta Bella saħa illi sejkuna tjitlop li l-auditor ġenerali sa' jara fejn marru l-flus li taw l-Stewart Healthcare minn kja li dġaħem rapport tal wieħed t maħruġin mill-NAO brabta madan il-kas Prim-ministru f’ta’ ftajir u gideb fil-konfront tal istess jidrien delija. Tan wara li uża l-privileġ parlamentari u għajjar l-deputat nazjonalista għideb mal-orti. Pid-deputati tal-lejber isset jieċħdu s-so għamaru u dawru għamilom fuq il partik nazjonalista. Etterġa tkun mal-orti għalli dak... Epe, epe, l Epe, Nejlek biex toħġe barra, nejlek biex barra. ma t il U jajt li jgħiddi orti barra jajdu. Em jajdu. nibda il-privileċ parlamentari użax il-Prem-ministru Roberta Bela meta ajjar li l-Dr. Delija illi għidde l-orti. Imma. Muxek għal. Muxek għal. Francesco Catania, Allen News.